dar il-vapur, il-features huma ġodda kompletament għall-industrija kollha. Is-C-Plex hija xi ħaġa ġdida. Hemm il-bumping cars, roller skating, jkun hemm il-parties ta' roller skating, hemm video games li jistgħu jintlagħbu minn madwar id-dinja kollha. Peress li għandna l-internet tagħna satellita timxi mal-vapur kollu. U għandna Wi-Fi mal-vapur kollu jistgħu jibqgħu l-kuntatt mal-familjari, mal-maħbib tagħhom, anke waż li mort fuq pereżempju C-Plex, ktibt batlhom ritratt u jarawk mill-ewwel. Norsa jiex ħaġa inkredibbli għaliex din iddur madwar il-vapur u jistgħu jaraw minn barra il-vapur ħajraw il-vapur tagħhom. Għandna wkoll anke packages fejn jistgħu anke forsi kien hemm xi ħadd ħaj proponi jew hekk imorru hemmhekk. Il-270 huwa fuq in-naħa ta' wara tal-vapur. Hemm shows ġodda min-naħa tal-kumpanija tagħna huma kollha xi ħaġa li l-guests mhux ħajkun jafu fuq 100%. Il-cruise campus fejn huma jaraw l-attivitajiet kollha ħantuhom ftit eċitament fejn ma jkunux jafu sajġri u ħassir f'dan il-venju li jismu 270. Għandna wkoll show Mamma Mia li huwa show komplut kollu tal-West End. Ġifieri huwa 2.5 hours bil-break għax huwa twil ovvjament, però n-nies ħajraw show komplut ta' Mamma Mia. Għandna wkoll jgħidulu dynamic dining fejn m'għandniex restorant wieħed fejn inti mort ħin speċifiku. Għandna erba ristoranti u ieħor ekstra għan-nies li jkunu ikkrużjaw ħafna magħna. Dawn huma kollha b'xejn li huma inklużi ovvjament meta jiġu fuq il-vapur u jistgħu jagħżlu lejl minnhom differenti u hemm Asian style, hemm style Mediterran, hemm style Amerikan, hemm ħafna stili li jistgħu jagħżlu. U mhux dejjem huwa l-istess, so every night huwa xi ħaġa ġdida u xi ħaġa eċitanti għalihom ukoll. That's what dynamic dining is all about. Variety, different types of service, different price points, so depending upon the mood that you're in, you have so lok it-tfal u tieħu gost flimkien bħala koppja wkoll, ħafna attivitajiet bħala familja wkoll mal-activities staff tagħna. Għanna itineraries żbieħ ħafna wkoll u hawn ħafna in-novità. Xi ħaġa sabiħa wkoll li għandna fuq il-vapur għandna l-karattri li jduru mal-vapur kollu u joħolqu ċerta atmosfera anke breakfast magħhom għandna fejn inti tmur u tmur fir-restorant u kien hawn daw il-karattri żbieħ immens u tuħu l-breakfast magħhom ritratti hija xi ħaġa kemm li tattira tfal però anke.